L-Ermalta se terġa tibda ġor inkubaturi bit-trabi li bżon kura medika barra minn Malta. Dan wara nuqqas terba snin. Dan is-servizz kien diġa jenata mill ermalta fit titjiriet kummerċali tagħha, iżda riżultat ta' regoli Ewropej dwar it toqol tal-inkubatur kella tieqaf ta' dan. L-inkubaturi kienu jiżnu 35 kilo, bir-regoli Ewropej jitolbu li dan kellu jkun ta' 25 kilo. Ikun hemm medja ta' 15-il tarbija fis-sena li jkollhom bżonn jitilgħu kura barra l pajis U segretarju parlamentari Chris Fern fisser kif intlaqa' aftajim mal-Er Malta wara l-instab apparat alternattiv li kien jiżen anqas. Zit li żmien l ermalta Malta ma kienx tagħti dan is-servizz kienu qed jintefqu 30 euro kull tarbija li tintbat għal kura. Issa grazzi anka l-apparaġiet li daħħalna, Departament tas-Saħħa l-Er għamlu ftejim biex minn din il-ġemma stess, daw trabi li kollom imurru kura barra l-pajiz, ikun jistaw fuq t tal-er Malta, blinkobotur b'kollox, u da' fisser li l li laħni servizz eccellenti li l d il-Gvern u d-dipartiment tas-Saħħa Franka ma dwar 250.000 euro fis-sena li għallu kun nisunaw fuq il pazjenti pazzienti